besit. Jien saluma mit kull marit, lill dalt li tajt ni. Jien o zejton u hariston, Issa. L-insabu kal-Arwega belt fi Spanja madwar 800 sena ilu fejn konti sib nies ta' kull tip fostom anki dawk nobli. Waħda minn dawn il-familji kienet dik magħrufa ta' Guzman li naturalment bħal xi wħud minn nies ta' nisen nobli kellha il-kastell tagħha. Is-sid jew aħjar il-kap tal-familja kien jismu Felice. U martu Giovanna li kienet tiġi hija wkoll minn familja oħra nobli u rjali li ta' dak iż-żmien kienet taħt il-kunjom ta' Aza. Għalkemm kienu ta' nisel nobli u kienu nies ta' ġid kbir, ma kienu mkabbrin xejn. Kienu jgħixu ħajja spiritwali u sempliċi, kemm huma kif ukoll dawk kollha li kienu jgħixu fil-kastell magħhom bis-servitu b'kollox. Infatti, kienu josservaw ħajja qaddisa mibnija fuq imħabba reċiproka u profonda. Fi żmien li aħna qegħdin insemmu, jiġifieri madwar l-1169, il-familja ta' Guzman kienet imżejna b'żewġ tulit subien, u Giovanna kienet ila bit-tielet tarbija tagħhom. Darba fost l-oħrajn Mart Felice kellha ħolma li baqgħet tissemma fl-istorja. Fejt insab daqsek kem ħawda, fuq da xej ta' ħolma, għazizati. Ma taħsibx li għadha tinkweta żejjed. Felice, ti ma kienitx ħolma bħal tas-soltu, waħda li tinsa kif ġiġi u malajr. Impressjonanti ħafna, għax għadni niftakara kollha sal-inqas dettall. Mela ġeħlhom tsawwa sew. Meta kellna ż-żewġ ulit l-oħra, kemm f'Mannes kif ukoll Antonio, kont l-omt ukoll b'affarijiet misterjużi. U meta nirrifletti ninduna li hemm kif dak li kont l-omt ukoll qed jiġru sitwazzjonijiet fil-ħajja li qegħdin jgħixu. Mela jekk alla jrid, qed tieħu din il-ħolma fissa bħala profezija għall-ħajja tat-tarbija li ser ikollna dalwaqt. Ħanejdlek Felice, Alla tal-ħnina u għandu ħafna mezzi biex jużana bħala strumenti f'idejh. Anki biex jurina u jifħilna moħna u għajnejna. X'nista' ngħidlek għażiża tiegħi? Jekk int komda, tista' almenu tgħidli x'taħseb jew aħjar x'irid jgħidilna eżattament il-mulej f'din il-ħolma tal-profetija qabel ma titwered din it-tarbija tant mistennija minna. Inti taf li jiena nħobb immur ta' spiss sas-santwarju ta' San Domingo ta' Silos, il-qaddis li jiena tan devota tiegħu. Taf x'ferħ inħoss meta mmur inżuru fuq il-qabar tiegħu. Da' żgur li naf, mhux wisq il-bogħod minn hawn. Ġieli ġejt miegħek ukoll. Allura, x'ġara? Il-bieraħ, matul il-vjaġġ li kellna, ħassejtni għajjiena ħafna. Ngħidlek il-verità ma ridt ftit għajnejja bija u rqad verament fil-font. Għaliex ħlomt. Ejli għażiża tiegħi, xi ħlomt? Nafli mu lefta karfija
Kellek raġun timpressjona ruħek u tinkwieta, kell torċa fħalqwet jiexel id-dinja. L-ħuk l-arċipiet kellimtu fuqha. Dak bien hemm qaddis u għarif, jista' jfissirlek xi ħaġa. Ngħidlek il-verità le, għax naf kemm hu mħabbat u ma nixtieqx naqilgħu minn gummil fejn qiegħed. Kien jieħu pjaċir jara naf ftit, u żgur li ma kien se jkissirlek qalbek, xejn konna niltaqgħu ftit miegħu. Immissa Felix, għamilt weda li ngħid novena lil San Domingo ta' Silos, ħalli nebbaħnihux xi tfisser din il-ħolma. Sewwa għamilt, jien qed li bħalek m'hawnx. Tix nitlu ħalli tistrih ftit issa. Diġà semmejna, din il-familja kellha diġà żewġ ulied, lill-kbir li kien jismu Antonio u lill-Mannes. Dan tal-aħħar kien saċerdot li baqa' magħruf għall-Qudusija tiegħu u ħajtu kien dedika għal dawk li kienu anqas ix-xurtjati minnu. Infatti, huwa ddikjarat beatum mal-Knisja mqazza. Antonio ma kien xejn anqas minnu, tantu hekk li kien irrinunzja għal ġid materjali li kellu. Anzi, qasmu kollu lill-foqra u ħajtu iddedika jaħdem magħhom. Il-weda tagħha Giovanna ma nsitix, u għalhekk baqgħet iż-żomm kien mita u għamlet in-novena sħiħa billi tmur iż-żur il-qabar tal-qaddis San Domingo ta' Silos li tiegħu kienet devota. Tajjeb li ngħidu li dan il-qaddis kien daħal fis-saltna ta' Smewit madwar 100 sena qabel din il-ġrajja imsemmija. Fis-seba' jum ta' novena tiġri xi ħaġa misterjuża. Raġel li fl-aspett tiegħu kien qisu messaġġier mis-sema deher misterjożament quddiem Giovanna waqt li kienet qiegħda fil-kamra tagħha timmedita u titlob. Dan jersaq quddiemha u jtennilha diskors misterjuż. Sinjur! Tibżax, Giovanna, tinkwetax ruħek, qawwa qalbek u serraħ moħħok. Dan kif taf min jien u x'isimni? Jien qatt ma ltqajt miegħek u lanqas nafek. Int ser ikollok tarbija, tifel ieħor. U l-mulej batni nwassallek il-ferħ tiegħu. U li huwa jkun kuntent jekk issemmi ħall-qaddis li għamilt in-novena tiegħu u tant int devota tiegħu. Dan kif tafu int?
jina ġejt mibgħut mill-għoli biex infissirlek dak li qed jinkwetak. Jiġifieri l-ħolma misterjuża li tant qed taħseb fuqha. Dak il-kelb li rajt jiġri madwar id-dinja bit-torċa tħeġġeġ f'ħalqu mhux xejn ħlief rappreżentazzjoni tat-tarbija li qed iġġorr f'ġufek. Iva Giovanna, ibnek. Huwa tikun xandar tal-kelma tagħha mal-erba' fruntieri tad-dinja u tirattab l-aktar qlub ibsa. U għandu jkun dawl tad-dinja. Dawl. Dawl qawwi tad-dinja. Dawl u xandar tal-verità. X'waħda din? Grazzi Mulej. Grazzi tal-fer li qed inħoss. Nitolbok biex tgħinni jien tinrabbi lill-ibni Dominku. Inwedek li bħalma rabbejt fil-fidi u fl-għozza liż-żewġ uliedi li jien diġa tajtni, hekk nagħmel ma' dan ibni, inrabbih fil-qdusija u l-erf tiegħek. Sakemm wasal iż-żmien tal-ħlas, ma tistgħux timmaġinaw il-ferħ li kienu jħossu Felice u Martu Giovanna. Kif semmejna diġà il-familja kollha kienet ta' fama qaddisa. Kemm kienet tirrenja fost il-membri kollha li kellhom x'jaqsmu ma' din il-familja ta' Guzman, is-solidarjetà, l-għaqda qaddisa u l-ferħ ġenwin. Nistgħu ngħidu li kulħadd kien qed jistenna ħerqan it-twelid ta' din it-tarbija. Tarbija li kienet mill-ġuf imħabbra li ser tkun strument ibes biex jiddefendi l-kelma tal-mulej fix-xandir tal-verità. Il-bniedem tagħna. Insibu naraw misteri oħrajn li jduru mat-twelid ta' Dominku ta' Guzman. Misteri li niżlu fl-imkien miegħu fl-istorja tal-Knisja ta' Kristu. Bħalma dakinhar li twieled Kristu deret kewba kbira ddawwa lis-sema u l-post fejn twieled, hekk insibu dakinhar li Dominku ġie mwieled mill-ġdid fil-Mammudija u jagħmel parti mill-poplu tagħha, kewba deret tiddawwa fuq moħħu. Kif aħna Felice, dak il-kbir li għandek f'idejk? Iva, Reverendum. Dan Antonio, tiftakar, jien kont ammittu wkoll. Kemm kien werżaq u bekka meta tfajtu l-ilma fuq moħħu. U dan iż-żgħir m'għandniex. Insomma, issa Dominku żgħir. Inta tikber ukoll u ssir bħal papa x'ngħidu. U jien, Donna Rosa, ikolli ngħid il-parrina. Ekku, konni kemm jien. Għandi pjaċir. U dawn is-sinjuri huma oħud miqraba u l-ħbib tiegħi. Għandi pjaċir. U hawn aħna, is-sinjura Giovanna u ż-żgħir tagħha Dominku. Dan huwa l-aktar wieħed importanti llum. Għall-Mammudija kienu mistednin qraba u ħbib tal-familja Guzman u għaża. Li naturalment fosthom kien hemm diversi nobli u kbarat. L-istess parrina tiegħu kienet sinjura nobli li kienet ukoll il-quddiem waħda mill-aqwa xhieda ta' dak kollu li seħħ waqt il-Mammudija. Jiena nagħmdek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Taraw bħali, dik mistilla, ħema raw fuq moħħu, dik kewba u qiegħda tiddawwar. Ekku, Donna Rosa, dik hija kewba tiddi fuq ġbinu u qed iddawwar l-wiċċu kollu. Ikun infaħħar il-Mulej. Grazzi Mulej Ġesu, ikun imbirek Alla l-missier tagħna. Kewba li d-dawlet wiċċu kollu baqgħet tissemma. Infatti jgħidu li din ħallit fuq wiċċu ċertu dawl li kien jiġbed leħ li l-kull min ikellmu.
Matul l-ewwel 7 snin ta' ħajtu, Domingo kien isaħħar lil kulħadd bl-imġiba tiegħu. Ommu Giovanna ma żammitx lura milli taġġnu bil-għożla u l-imħabba li kienet tiżboq fiha. Dejjem tagħtu l-aħjar tagħlim u eżempji fil-ħajja. Kienet iżżewqu bl-imġiba qaddisa tagħha stess. Hi wkoll kienet tistaġeb bl-istess imġiba tiegħu, daqshekk ċkejken, imma ma kienx jonqos minn ħin ta' talb u ta' sagrifiċċji oħra. Kien ifforma wkoll karattru tal-għaġeb. Jgħidu li fit-tfulitu, forsi meta kellu 4 jew 5 snin, kien soltu mal-lejli qum mis-sodda u jinxtieħed fl-art. U meta dik li tieħu ħsiebu indunat u qaltlu biex imur fis-sodda, u kien jgħidilha: jien għalhekk ġejt fid-dinja? Naturalment, rid ifisser li hu ġie fid-dinja biex ikun fqir u jbati għal Kristu. Din it-tradizzjoni fuq Domingo hija msemmija mill-famuż poeta Taljan Dante Alighieri fil-Paradiso. Darba fost l-oħrajn għadda l-żjara fil-kastell ta' Guzman ħu Giovanna, li kif semmejna fil-bidu kien kanonku u arċipriġ ġewwa l-belt ta' Gumil li tinsab xi sija bot minn Kalarweka. Proset għalik, għaziz Naputi. Ma konċ nobsor li ndaqsek bravu u daqsek devot ta' Marija Santissima? Il-mama dejjem tegli li Marija hija l-mama ta' kulħadd. Tibqa' mistaġeb għaziz hija, meta taraħ daqsek devot u miġbut liha. Imma qed jinkwetani xi ftit, għaliex dan naħar qed jorqod spiss mal-art. Għaliex qed torqod hekk, Domingo? U Ġesu daqs kemm batalina, imbil imbagħad ftit jien xfija. Kemm int bil-għaqal u taf xi tajt. Il-mama kollox toqgħod tgħallimni u toqgħod ukoll tgħallimni dak li jagħmel u qal Ġesu mill-Bibja. Xi tgħidlek ikun tiġi miegħi u tibda tgħinni fil-Knisja li nħossib jien? Nibda ngħinek fil-Quddiesa u nkanta fl-innejiet. U żgur. Tibda tagħti servizz fil-Knisja, anzi, tkun l-aqwa abbati. Inti xi tgħid, Giovanna? Tieħdu miegħek Gummil, imma. Miegħi jkun qisu ġodar missieru. U nwedek li jsib l-istess imħabba u għozza li inti żrajtlu f'qalbu. Trid insaqsu l-missieru. Iva aħjar insaqsuh, ma naħsibx li se jirrifjuta offerta bħal din għal ġitta Domingo. Imbagħad fuq kollox, m'hux bogħod wisq minn Kalarweka sa Gummil. Min issa l-quddiem fl-istorja jew aħjar l-istoriċi ma jgħidulna xejn aktar fuq Felix u Giovanna, il-ġenituri ta' Domingo. Ma nsibu xejn fuq il-kumplament ta' ħajjithom. Nafu u ċerti minnu li l-ħajja ta' Domingo tbidlet totalment minn issa l-qoddim. Ħadet xejra oħra. Domingo għamel madwar.